F'intervista mal-medja tal-Partit Laburista, il-Prim Ministru Robert Abela qal li l-Awditur Ġenerali se jwettaq investigazzjoni sabiex jara jekk kienx hemm serq ta' flus mid-deal tal-Vitals u Stewart. Kemm il-fatti dwar servizzi illi nataw mill-konċessjonarji, dak l-interventi mediċi, testijiet fil-laboratorji, l-investimenti li saru għax kien oppożizzjoni, flimkien ma' ħadd ieħor ukoll li qalu l-uniku investiment li sar tul is-snin tal-konċessjoni kienet toilet. Dak huwa l-mod kif bdew jitkellmu f'dal-aħħar 20 jum illi għaddew, imma il-fatti juru li huwa mod ieħor. B'mod ripetut Abela baqa' jirrepeti n-narrattiva tiegħu biex juri li Stewart għamlu xi ħaġa meta fil-verità sentenza tal-qorti diġà ddikjarat b'mod ċar illi l-obbligi ma ntlaħqux u għalhekk id-deal ġie dikjarat bħala null. Dan apparti il-fatt li anke filmati miġbuda minn dan l-istazzjon jikkonfermaw li Vitals u Stewart fl-aħħar snin ma investew assolutament xejn. Fuq ir-Radju Laburista Robert Abela qal li se jkun sod ma' Stewart minkejja li fl-aħħar snin il-Gvern mhux talli ma kienx sod talli baqa' joħroġ miljuni kbar budget wara ieħor. Min-naħa tagħna huwa li żgur li ħanibqgħu nibatu dan il-messaġġ ta' serenità. Waqt din l-intervista Abela reġa' semma l-isptar il-ġdid li jrid jibni f'Għawdex hawn u qal li dan l-isptar se jibqa' f'idejn il-Gvern minkejja li fl-aħħar jiem alluda għal fatt li lest jagħti konċessjoni oħra.